Dal-waqt, se nitolbukom tgħinu lil dawn it-tfal l-ifqar fid-dinja. Qegħdin nitolbu l-iskejjel biex jieħdu inizjattiva ma' tfal, jorganizzaw attività u jiġu live fuq ċara bank jippreżentaw il-flus lil dawn l-għaqdiet li tant jagħmlu ġid għat-tfal fil-missjoni. Dan kollu qed isir b'kollaborazzjoni mal-Ministeru tal-Edukazzjoni. Inħeġġu lill-istudenti, inħeġġu lill-iskejjel biex jorganizzaw din l-attività. Nistennew minn għandkom.